L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qegħdin niċċelebraw illum it-tifkira tal-konsagrazzjoni tal-Bażilika ta' Santa Maria Maggiore f'Ruma. Kien wara il-Konċilju ta' Efesu li iddikjara li Ġesu hija Alla li l-Papa Sistu III iddedika din il-Knisja lil Marija Alla fis-sena 434. Billi hija aktarx l-ewwel waħda x'hekk iddedikata lil Madonna baqgħet magħrufa bħala Santa Maria Maggiore. Hija waħda mill-bażilċi prinċipali f'Ruma u l-Papa Franġisku għandu mħabba speċjali lejn din il-Knisja li huwa jżur sikwiet speċjalment brabta mal-vjaġġi apostoliċi li jagħmel barra mill-Italja. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-Qudiesa Ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna drobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Warrab minn quddiem għajnejk mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk dak li nagħmlu aħna insalvaw bit-talb ta' Ibnek, Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, miegħek jgħix u jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Nahum. Ara, fuq il-muntanji hemm ir-riġlejn ta' min iġib l-aħbarijiet it-tajba, ta' min isliem ixandar. Għamel bil-ferħ il-festi tiegħek Ġuda u rott wedietek għax ma jżidx jgħaddi minnek ix-xitan Beljal, intemm għal kollox. Għax ġeddet il-mulej id-dilja ta' Ġakob u d-dilja ta' Iżrael li l-ħallelin żarmawhom u ħassru l-frijaj tagħhom. Ħażina l-belt id-dmija, kollha erq mimlija ħtif u s-serq ma jaqta' xejn. Ħoss il-frosta, ħoss it-karwit tar-roti, żgwielmel ilebtu ħfief, karrijiet jaqbżu, rikkieba jħebbu għall-edewwa tagħhom, ix-xabla tleħ fid-dija, il-lanza tilma, kotra ta' midrubin, għad kbir ta' maqtulin, itzma bla tarf, kulħadd infixkel jaqa' fil-mejtin. Imwaddab il-ħmiġ fuqek u ġieħek inwaqqalek u nagħmel wirja minnek u jiġri mbagħad li min iħares lejk jitwarrab minnek u jgħid ninwe meqruda min se jitħassara mnejn infittxilha min ħenna liha. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Il-mulej imewwet u l-mulej jaħyi. Il-mulej imewwet u l-mulej jaħwi. Rib u jum il-qerda tagħhom, fis jasal li hemm elesta lihom għax il-mulej jagħmel ħaq lill-poplu tiegħu u l-qaddejja tiegħu iħenna għalihom flimkien il-mulej imewwet u l-mulej jaħyi. Araw, issa li jienu
u m'hemm ebda Alla ħdejja, jien immewwet u jiena naħyi, jiena nidrob u jiena nfejjaq. Flimkien il-mulej imewwet u l-mulej jaħyi. Malli nsenni x-xabla tilma tiegħi u tlesti ruħa jidi għal-ħaq, vendetta nagħmel mill-edewwa tiegħi u nitħallas minn dawk li joboduni. Flimkien il-mulej imewwet u l-mulej jaħyi. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isalvah. Għax ikun jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha mbagħad jitlef ħajtu, jew xi prezz se jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu. Għax min il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru flimkien mal-anġli tiegħu u mbagħad irott lil kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Tassew ngħidilkom li hawn xi wħud minn dawk li qegħdin hawn li ma jġarbux il-mewt qabel ma jaraw il-bin il-bniedem ġej fis-saltna tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Dawn huma it-tlet punti li jsemmi Ġesu fl-Evanġelju għal dawk li huma disċipli tiegħu, jiġifieri għalina l-koll. Għall-ewwel meta tisma' dan il-kliem, qisu Ġesu jrid jagħmilha diffiċli. Qisu kliem ibes dan, imma aħna nafu mill-esperjenza tal-ħajja stess kemm dan li qed jgħid Ġesu u taġid għalina stess u għall-oħrajn. L-ewwel nett Ġesu jgħid jiġħad lilu nnifsu. X'jiġifieri li aħna niġħdu lilna nfusna? Ifisser li aħna il-kwalitajiet tajba li għandna naħbuhom jew narmuhom. Ifisser li aħna t-talenti li Alla tagħna ma niżviluppawhomx. Xejn minn dan, għax aħna nafu li Ġesu anki f'postijiet oħra fl-Evanġelju jgħid kemm importanti li d-doni u t-talenti li Alla tagħna aħna niżviluppawhom, dan li qed jistenna minna. Allura x'jiġifieri niġħdu lilna nfusna? Ifisser li dak li aħna nħossu fina u jiġbidna lejn il-ħażen, aħna bl-għajnuna ta' Alla niqfulu u ma nħallux dak li nħossu fina jikkmandana, isuqna hu. Ħansemmi eżempju. Il-sinna. Ġieli ikonna fuq il-ponta tal-sinna xi kelma mhix xierqa jew inkella kelma li tweġġa' jew li tinsulta. Niġħdu lilna nfusna jfisser li aħna nikdmu l-sinna biex dil-kelma jew dal-kliem ma ngħiduhx. U hekk ma nagħmlux ħsara, ma nweġġawx il-ħadd ieħor. L-istess, pereżempju kultant din
tara spiss kemm kummenti online isiru għax xi ħadd jara xi ħaġa jaqbad u jikteb ma jafx ġara, imma jaqbad u jikteb mal-ewwel il-ġudizzju tiegħu jew tagħha. Niġdu li nafusna ġifieri ma nħallux is-sentimenti tagħna jiġru bina. Pereżempju, il-mibeda, l-ejra, il-vendetta, kultant jista' jkun li nħossu dawn fina, imma l-iżballu mhux għax inħossuhom fina, jekk inħalluhom jikmandawna, jiġru bina. Ġesu jgħid ukoll jerfa' salibu, x'jiġifieri nerfgħu is-salib tagħna. Aħna kultant nużawha. Pereżempju kun hemm min jgħid ara dak is-salib tiegħi imsalba bih jew dik. Jista' jkun li jkollna nieħdu paċenzja verament l-oħrajn. Imma nerfgħu is-salib ifisser li aħna narfu li kultant irridu mbagħtu u nagħmlu sagrifiċċju u nagħmlu dan faqda ma' Ġesu msallab u għall-imħabba tiegħu. Kultant biex naslu dak li hu sewwa irridu nerfgħu is-salib tagħna. Sanki hawnhekk irridu noqgħdu attenti għax kultant intuża b'mod żbaljat. Pereżempju, jekk persuna hija vittma ta' violenza domestika, jiġifieri fil-familja tagħha xi ħadd qed isewwatha. U żball illi tgħid da s-salib tiegħi hu nerfgħu u tkompli tissawwat. Is-salib tagħha hu li tara x'tista' tagħmel biex toħroġ minn din is-sitwazzjoni ta' abbuż u ma tibqax vittma. Dak hu s-salib għax verament kultant fis-sedbatija din imma m'għandix tibqa' vittma ta' abbuż ta' ħaddieħor. U tħalli l-ħaddieħor jagħmel biha li jrid imma għandha tieħu l-passi neċessarji biex toħroġ minn din is-sitwazzjoni li hija inġusta magħha. U għalhekk iridu noqogħdu attenti u nifhmu tajjeb il-kliem ta' Ġesu. Ġesu jgħid ukoll jimxi warajja. U nimxi warajh jiġifieri nafu li hu dak li jmexxina r-raj tajjeb li jmexxina u miegħu nafu li mixjin fid-direzzjoni tajba. Kultant nistgħu niżbaljaw għax nimxu wara ħadd ieħor li jħoddna fi sqaq. U għalhekk għandna nagħmlu ħilitna biex nixu dan il-kliem ta' Ġesu, nixdu lil nfusna nerfgħu salibna u nimxu warajh. Għax nafu illi hemmhekk mixjin fi żgur, Ġesu qal tkellem fuq meta jbini bniedem jiġi fil-glorja ta' missieru biex irott il-kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. U għalhekk it-talba tagħna llum hija jagħtina l-grazzja l-mulej li nimxu fit-triq tajba biex inkunu qed nagħmlu ġid lilna nfusna u nagħmlu ġid ukoll lill-oħrajn. Resqu issa tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kommulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli x-xanda l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej u l-qawwa tiegħek biex ma nħallux dak li nħossu fina jikkmandana hu imma immexxu lil nfusna tajjeb nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għammel mulej li narfu bil-grazzja tiegħek kif nerfgħu is-salib tagħna ħalli nimxu warajk nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk għal dawk kollha li qegħdin jagħtuhom is-servizz biex jagħmlu dan b'dedikazzjoni sħiħa u b'imħabba kbira nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Talbuk mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Talbuk tagħti l-għajnuna wkoll dawk il-pajjiżi fejn hemm il-konflitti u huma vittmi ta' violenza ta' mibeda bħal Ukrajina u tant postijiet oħra wkoll. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nagħtu is-sem tagħna għal paċi fis-soċjetà nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għal dawk illi sejjaħ tal-ħajja ta' dejjem biex inti tilqahom fih danek tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlek illum u bl-interċessjoni ta' Omna Marija żomna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw bil-qima t-tifkira ta' Ibnek għatina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċji li sejrin offrulek aħna stess inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħaj. U faħruk imberkuk u nxandu l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet leben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru il-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewiet mas-serafin u l-qawwiet tas-sema flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-sili tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi,
biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-om qaddisa ta' ibnek int tajtna sem il-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u kattar dejjem fina l-qawwa tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Dan ir-rużarju nitolbu għal familji li għaddejjin minn diffikultajiet u b'mod speċjali għal persuni li huma vittmi ta' violenza domestika biex isibu l-għajnuna neċessarja ħalli jħorġu mis-sitwazzjoni ta' abbuż. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna u jqaf magħna. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rridu jkun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobitna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semi ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek,
Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Kull ġener u kollha u jnid dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek li konsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missilna li inti fis-smawiet għaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna. Ħarisna minna tal-infern, hu ġener u kollha u jnid dawk li iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk.
Missienna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna n-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna, ħarisna minna tal-infern, kull ġeneral weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna n-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlop għalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-ftana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobieta ħarissa minnata l-infern. Hu ġeneral kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta żjien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sartanatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-dubietna palma naħfru l-minuħati għalina, għaddaħannix fit tiġrib, izdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlop għalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlop għalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlop għalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlop għalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlop għalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlop għalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlop għalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlop għalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlop għalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlop għalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-ftana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobieta ħarissa minnata l-infern. Hu ġeneral kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan għat-turuframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sartanatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, għaddaħannix fit tiġrib izdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlop għalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen.
Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibennalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa alla wieħed. Itlob għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba diem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron ta' nerf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-Ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammiki l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp, slima lik ħarries tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-Ibnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Derata Bizani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk l-justaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.